Nisimilkom senjuri nilqakom għal 25:05 fil-lum l-erba, l-erba u xinjum miċċart apli, nisabu maqom għal dan il-program li palma ta' vuta jieb issa sejbda kun maqom ta' kull jum sa' nar il-25 ta' meju għal klisem ta' 25:05. Fil-lum waqt il-program ta' nasen kunu għedin diskutu diversi events li seħew matul il-ġurnata, diversi ħbarijiet li ħarġu propju minn dawn l-attivitajiet li organizza fostom il-business breakfast organizzat mill-Partit Laburista bit-tema ġit li jasal għand kulħadd, ir-rapport mill-Bank Ċentrali li qed jgħid l-ekonomija Maltija mistennija tibqa' b'saħħitha bira semmejna surplus u dan ir-rapport jikkonferma li dan se jibqa' għaddej għas snin li ġejjin. Il-Memorandum of Understanding li ġie firmat mill-Prim Ministru kuntratt ta' 3.5 miljun euro se jkompli jsaħħaħ il-konnettività tal-fiber optic f'Għawdex dan. Fost affarijiet oħra mal-missidna tagħna. Il-lejla tajba Rebecca. Lejla tajjeb Pablo, kif inti? Tajjeb ħafna llum ukoll għandna mistieden li se jitkellem dwar fondi interessanti li qed jinvestu f'Malta marbuta mal-isport. Iva, kif qed tgħid inti ser ikun intervista ma' segretarju parlamentari Clifton Grima li ser ikellimna dwar investiment li ħabar il-bieraħ, investiment ta' 5 miljun euro biex ikollna faċilitajiet sportivi ġodda, faċilitajiet li jikkonsistu minn ċentru tat-tennis ġdid ġewwa Pembroke u ċentru tal-squash u weightlifting fil-Marsa Sports Ground. Iżda għal dan u aktar ibqgħu magħna għaliex ser ikollna programm interessanti ħafna ser ikun kollegament ukoll ma' Ġuża Kassar biex nitkellmu dwar preparamenti tal-ewwel ta' Mejju u bosta affarijiet oħra. Iżda segwuna għaliex ser għalna affarijiet interessanti ħafna xi ddiskutu. Nibdew mill-ewwel bil-panel li ser jkun qed jiddereġih Pablo Mikallef, nibdew il-programm issa. Ekku, kif qed tajjeb inti Rebecca, għandna l-ewwel panel tagħna bi pjaċir nilqa' magħna lil Sandro Kraus li huwa wkoll kandidat għal Kunsill Lokali tar-Rabat, Segretarju Parlamentari Silvio Parnis kif ukoll il-Membru Parlamentari Glenn Bedding fid il-lejla tajba lilkom sinjuri. Ixtaqt li nibdew nitkellmu proprju dwar l-aħbar li kienet qed tiddomina matul il-ġurnata tal-lum u anke prinċipalment il-bieraħ. Is-surplus għat-tielet sena konsekuttiva, dak li sa ftit ta' snin ilu lura fl-2013 kien deficit ta' 250 miljun, illum qed insarfuh f'deficit f'surplus ta' 250 miljun, jiġifieri araw il-qabża li saret matul dawn is-snin. Sandro, kif tħares lejn is-sitwazzjoni illum il-ġurnata meta mqabla mal-2013 u kif qed igawdu l-familji Maltin minn dan is-surplus? Ħin nibdew biċċa biċċa l-ewwel nett. 250 miljon surplus. Imma jiena ngħid 500 miljon għax aħna konna biżbilanċ ta' 250 miljon. Jiġifieri minn hemm irridu nitilqu lil dal-gvern b'mod aqli ħafna irnexxielna li nagħmlu dana s-surplus interessanti immens. Waqt ngħid interessanti immens għax kulħadd qed igawdi minn dana t-titip. Jiġifieri meta aħna qed nippreżentaw budget wara l-ieħor mingħajr taxxi u allura gwadan għall-bwiet tal-ħaddiema u l-familji u l-familji tagħna. U diversi inizjattivi biex intejbu l-ħajja ta' dak li jkun kienet xi ħaġa straordinarja. Imma kif ġie da surplus? Minn hemm irridu nitilqu, da surplus ġie billi dal-gvern kien intelligenti biżejjed biex iżid l-impjigi. Aħna niftakru fl-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien jgħid labor won't work. Aħna mhux talli we're not working, talli il-problema prinċipali qabel ma bdejna l-programm hekk bejna niddiskutu, il-problema prinċipali tal-employers tagħna hija li m'għandhomx biżejjed ħaddiema. U allura dik kienet il-fulcrum prinċipali biex dil ekonomija tiebet. Imma insemmu diversi inizjattivi oħra. Għaliex fejn qabel il-ħaddiema kellhom il-ħin f'ċertu setturi u jippruvaw ħabtu l-bibin tan-nies biex isibu x-xogħol biex jagħtuhom ix-xogħol, is-sitwazzjoni hija ta' lilhom milli għandek diffikultà biex issib in-nies biex jaħdmulek. Imma niftak insemmi dik biex nagħti ċans anke lill-sħabiet kemmhom. Imma insemmu wkoll inizjattiva li ħadmet immens il-gvern fl-ewwel budget tiegħu naqqas it-tax bank tal-income tax. Jiġifieri meta aħna naqqasna l-income tax, allura kien hemm aktar nies bifluss fil-but, allura setgħu jonfqu iktar. Ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma 80 miljun euro fil-bwiet tagħna. U daw kollha kienu inizjattivi li ħolqu tkabbir ekonomiku iċ-child care centers aktar nisa jaħdmu. Daw kienu kollha inizjattivi katina ta' inizjattivi biex l-ekonomija kibret u allura llum qegħdin niċċelebraw il-kol kemm aħna 250 miljun surplus. Naħseb li dilu qegħdin nitkellmu dwar surplus ta' 250 miljun.
imma ma nistawx nifqu hemm kun ngħidu iva għandna surplus ta' 250 miljun imma minn fejn bdejna. Għaliex inti minn kejja aħna bdejna minn deficit. U d-deficit ġibni surplus. Imma inti kellek mixja biex minn deficit ġibtu surplus. Imma biex ġibtu surplus ma naqas ma żidtx it-taxxi. Dik kienet il-filosofija l-antika. Ma naqas ma ġibtux minn fuq dar il-ġifieri. Ma ġibtux minn fuq dar il-ġifieri inti biex ġibilna surplus mhux talli n-nies qed nilhom għalha nkeċċu n-nies marfin ħa naqsu l-pensjonijiet, imma għajna żidu l-pensjonijiet. Għamilna child care center b'xej, għamilna naħseb l-ikbar infrastruttura li qatt saret fil-pajjiż, għamilna t-trasport pubbliku għall-istudenti b'xejn, ġifieri komplejna nżidu l-pensjonijiet, l-istipendju, ġifieri in-nies ma nistgħux nifqu biss u ngħidu isma' għamilna surplus. Għax inti tista' tagħmel surplus, imma tista' tagħmel surplus imma x'tieħdu mill-but tan-nies. Aħna imlejna l-but tan-nies, aħna saħħaħna l-ekonomija, u allura naħseb jiena in-nisem barra naħseb dik id-diskussjoni li fil-breakfast business li kien hemm dalgħodu fil-Fenixja ġewwa l-Belt, naħseb dik id-diskussjoni mhux tal-politiċi imma anke tal-rappreżentanti tal-ħaddiema. Illum qegħdin illum mhux qegħdin jitkellmu kif se jagħtu paga lil ħaddiema, kif se jsibu lil ħaddiema. Però jekk imorru pass qabel, jekk imorru pass qabel jekk tippermettuna mal-intervent. Waqt li pajjiżna kien qed jesperjenza deficit wieħed wara l-ieħor, f'dak iż-żminijiet il-Partit Laburista minn wara l-2008 hawn meta kien hemm Joseph Muscat illi kien allura dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni mexej tal-Partit Laburista, aħna konna qegħdin ngħidu aqal fit-tmexxija. Irridu mmexxu bil-aqal u bħalma żammejna il-kelma tagħna bħalma l-Prim Ministru żamm il-kelma tiegħu illi jerġa' nibdew nagħmlu il-surplus mid-deficit bħalma żammejna l-kelma tagħna semma Sandro il-konti tad-dawlu l-ma u tat-tax bands. Mexxejna bil-aqal u llum ninsabu fil-pożizzjoni illi qegħdin fiha. U għat-tielet sena konsekuttiva reġa' għandna surplus. Fil-fatt, Glenn, xtaqt li hawnhekk nisimgħu ftit il-kummenti tal-Prim Ministru li taftit tal-ħinilu fakarkom il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista llum ftit tas-sija tilu bħalma tafu kienet is-Sannat għadha nfakkarkom illi se ssir iswatar, ġifieri hemmhekk nistedinkom li tkunu għal 6:30 flaxija iswatar biex tattendu għal dina il-Konferenza Ġenerali Annwali li ħadet format differenti għada iswatar, però qiegħ nisimgħu l-kumment li tal-Prim Ministru propju dwar is-surplus ftit tal-ħinilu fis-sanna t'għawdex. Għalija surplus jekk immur nitkellem ma' anzjana tfisser surplus li l-budget li ġej jien il dik l-anzjana nista' nerġa' nżidilha l-pensjoni. Dik li tfisser is-surplus. Jekk qed immur inkellem lil omm li taħdem dak is-surplus jfisser li s-sena d-dihla ukoll nibqgħu nagħtu child care b'xejn. Jekk mort inkellem lil persuna li qiegħda taħdem bil-minimum wage, dak is-surplus jfisser li ħankomplu nagħtu l-benefiċċji tal-in-work benefit lil dawk il-persuni. Jekk qed mort inkellem lil kwalunkwe ħaddiem, kwalunkwe ħaddiema, dak is-surplus jfisser li s-sena d-dieħla dawk il-ħaddiema ħerġgħu jirċievu ċekk ieħor f'darhom ta' refund tat-taxxa. Kommenti illi ta' il-Prim Ministru ftit tal-ħinilu f'Għawdex fis-Sannat il-Konferenza Ġenerali Annwali kif għedna din is-sena ħadet xejra pjuttost differenti, ħarġet qiegħda fost in-nies u għadha nfakkarkom li tistgħu tattendu f'Malta billi tkunu iswatar fis-6:30 flaxija għal tkomplija ta' konferenza ġenerali annwali. Jien attendejt il-biraħ f'Altar Xhuna kienet esperjenza kienet sabiħa l-fatt li ħriġna l-ewwel darba pal-konferenza ġenerali mill-kwartieri tagħna, morna qalb in-nies, in-nies ġew, in-nies tkellmu u kien hemm ukoll numru ta' nies li kienu mistednin jitkellmu illi għamlu punti
verament validu. Kritika kostruttiva. Kritika kostruttiva, mux obda, għonġeġ biex għajdu. Per eżempju, kienem Farrugia tal-Gżiriġ, għamel ħafna punti tal-Alleanza kontra l-Faqar, li għamel ħafna punti li jena naqbel maħħom perfettament. Sinju, xtaqt li għamel referenza u koll, għanna maħna li Silvio li ħadem għatieħ, propju għal-Konsili Lokali, pero l-berħ kien naħbar xejn sabiħa u li maħbar komplet tidwillu mukoll anka fil-ġurnali fejn rajna din il-manuvra ta' mhux 21 lokalità kif għedna l-bieraħ għax illum skoprejna li huma 23 lokalità illi l-Partit Nazzjonalista isu hemmhekk għamel manuvra biex ma jsirux l-elezzjonijiet. U li kieku ma kienx allura l-Partit Laburista bil-kandidatura kbira tiegħu 399 kandidat, kieku dawn l-elezzjonijiet fin-naħa t'isfel ta' Malta, partikolarment ma kinux se jsiru. Silvio. Eħe, naħseb tajjeb li ngħid li l-ewwel ħaġa insellem il-kandidati kollha li ħerġin għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. B'mod speċjali il-ħabib tiegħi li nixtieq nirringrazzjah hawnhekk l-Alessandro li ħdimna flimkien għal din ir-riforma. Fej 399 kandidat mal-Partit Laburista, fejn għandna żieda ta' 51 kandidat fuq is-snin ta' snin 2013 u 2015. Din naħseb din hija xi ħaġa pożittiva, però il-Partit Nazzjonalista beda jaħdem manuvra li forsi ma kienx daqshekk goffa kif kienet meta pruvaw ma joħorġux għall-elezzjoni tal-Żejtun u l-Marsa. Però pruvaw jaħdmu li huma kellhom ċerti li għandhom pereżempju f'lokalità li jafu li jtellgħu wieħed biss. Allura pruvaw joħorġu dak il-wieħed biss, ma joħorġux aktar, allura l-elezzjoni ma kienx isser x'inti kien ikollok kandidati daqs kemm titlob il-liġi biex ikollok kunsillira f'dak il-mod. Il-Partit Laburista beda jxomma. Il-Partit Laburista beda joħorġ aktar kandidati. Għaliex naħseb huwa ta' unura lina li kien għandna kandidatura tal-ula kwalità huwa rekord kandidatura tal-ula kwalità u hawnhekk naħseb jiena tara l-ipokrizija tal-Partit Nazzjonalista. Fejn dawna min-naħa l-waħda jgħidu li l-Partit Laburista huwa kontra l-Kunsill Lokali, li mu veru xejn li kieku aħna konna kontra l-Kunsill Lokali ma kontix nagħmlu waħda mill-ikbar riformi li għamilna li għadit fil-Parlament ftit tal-ġenet ilu. Ma kontix nagħtu il-vot 16 għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali u issa tajnu mal-Parlament Ewropew u koll għall-elezzjoni ġenerali. Ma konniex nagħtu dritt li kandidati ta' 16 sena jistgħu joħorġu kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali fejn għandna żewġ kandidati ta' inqas minn 18 sena u iktar minn 16 sena. Ma konniex nagħtu għall-ewwel darba budget ta' 3.1 miljun lir-reġjuni li dawn wafquhom fit 2010 u minn dakinhar li wafquhom natawhom responsabiltajiet. U laqas tawhom fondi biex jaħdmu. Il-fondi u responsabiltajiet ma kellhom xejn kull ma kienu kienet tkun il-leża li tagħtihom flus biex setgħu imexxu ir-reġjuni tagħhom ħadd nilhom le. Ħallhom jaħdmu b'mod indipendenti u naħseb unemmen illi din hija triq li bdejniha sena u nofsilu illi wasalna għaliha li żgur din it-triq se twassal biex fil-25 ta' Mejju jkollna l-aqwa sindki, l-aqwa kunsillira biex nagħmlu differenza fil-lokalitajiet tagħna. Se ħaġa barra wkoll. Manifest għal kull lokalità. Għal kull lokalità. Aħna għamilna manifest u għamilna naħseb nixtieq nirringrazzja l-President tal-Partit u wkoll il-President tal-Assoċjazzjoni lil Mario Fava u lil Daniel Mikallef li ħadmu biex għamlu manifest għal kull lokalità. Fejn in-nies jafu għaliex se jivvotaw u jafu l-Partit Nazzjonalista ma għamilx, il-Partit Nazzjonalista naħseb jien aktar ħlew il-ħin jiġġieldu bejniethom x'se jagħmlu milli sissa kienet, sissa kienet kampanja elettorali, kull ġurnata kellhom żball il-Partit Nazzjonalista, bdew żball fil-kalligrafija, mbagħad għamlu żball fixklu id-deficit ma' surplus. Imma l-ikbar żball illi għamlu sissa huwa illi pruvaw iċaħdu 130,000 votant milli jesprimu l-ħum fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. 130,000 ruħ li ma kienx għal-Partit Laburista dawn mhux se jivvutaw. Għax il-Partit Nazzjonista ma ridhomx jivvutaw biex jipprova jnaqqas id-distanza bejn iż-żewġ partiti għaliex Adrien D'Elia jinsab fil-perikol. Eħ, xtaqt nitkellmu dwar dan minn ftit ieħor, però jiena rawx qal fil-fatt il-Prim Ministru propju dwar dan il-każ tal-Kunsill Lokali ftit tal-ħinilu f'Għawdex. Jien ngħid jekk ħadd ieħor iridna nibqgħu id-dar, aktar iridu noħorġu nivvutaw kmieni. Għaliex ifisser illi l-Oppożizzjoni qiegħda tibża mill-iktar
arma b'saħħitha f'demokrazija u dik l-arma jisima l-vot. U għalhekk qegħdin nieħdu hawn bis-serjetà dawn lokalitajiet anka jekk il-Partit Laburista f'dawn it-23 lokalità ħajkollu maġġoranza awtomatika, jien ħammur f'kull lokalità nitkellem man-nies u nikkonvinċi lin-nies li jridu joħorġu jivvutaw. Li jridu joħorġu jivvutaw għaliex għandna wkoll manifest partikolari għal kull lokalità. Glenn, kif konna qed ngħidu l-messaġġ illi joħroġ minn kien din il-manuvra lin-nies hemm barra huwa illi nagħmlu l-għalmu tagħna u neżerċitaw dan id-dritt minkejja kollox u l-messaġġ għandu. Grazzi għall-Partit Laburista li 130,000 ruħ se jkollhom l-opportunità illi joħorġu jivvutaw fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. U fejn huma l-lokalitajiet allura, l-lokalitajiet il-maġġoranza tagħhom, issa daw qed jgħidu nazzjonalisti li kienu qed jikkampanjaw fuq soċjetà li jimpurta, li jew il-soċjetà li jimpurta minn kulħadd. Saħalli għali insew insew il-foqra, insew ħallew fil-ġemp persuni ta' orientazzjoni sessuali differenti, insew minn għandu il-problema ta' infertilità, insew ħallew il-barra l-problema minn għandu problemi fil-żwieġ. Imma il-raġuni ta' dan kollu ġie għam il-fatt illi il-kap tal-Partit Nazzjonalista li ma huwa xejn fuq m'għandu xejn sot fil-partit qed jara illi kien qed jipprova jnaqqas id-distakk bejn iż-żewġ partiti billi jħalli l-Laburisti ma jivvutawx. Għaliex il-postijiet, il-bieħ il-Prim Ministru qara l-lista, il-postijiet fejn il-Partit Nazzjonalista ma jridniex nivvutaw huma postijiet predominantly Labour. Għandek il-ċentru għandek it-tieni distrett kollu, partijiet mit-tieni distrett, partijiet mit-tieni distrett. Huma kollox u dawn ma jridunix noħorġu noħorġu. Allora iktar għandna noħorġu nivvutaw. Ara x'insult, pereżempju, huma bdew jaħdmu jaqqas ġewwa ħall-qormi ma ssir il-votazzjoni. Meta ħall-qormi għamlu żmien kellhom sindku nazzjonalista. Ma mhux hekk għax inti qed mistoqsija interessanti ħafna ma' x'inhi l-apatija. L-apatija tinħass fost il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fejn għandek żewġ sindki f'lokalità ġewwa Għawdex fejn għandek iż-Żebbuġ u l-Arb fejn kellek sindki nazzjonalisti se joħorġu indipendenti. Għaliex kellhom inkwiet bejnietom fejn aħna żidna fil-kandidatura, aħna ma nemmux fil-Kunsill Lokali, aħna żidna l-kandidatura tagħna b'51 kandidat ġdid bejn 2013 u 2015. Huma naqsu il-kandidat ġifieri. U hemm każijiet fejn anke dawk li kienu diġà rappresentati kandidati għal tal-Partit Nazzjonalista. Però dik Pablo tfisser ukoll kif qed jgħid Glenn, id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Għandek Partit Laburista li ilu jaħdem għal dawn l-elezzjonijiet madwar sentejn nofs minn sentejn nofs ilu. Jiġifieri kellek segretarju parlamentari li qed jagħmel riforma u aħna jien kont f'dak il-grupp iltqajna mal-stakeholders kollha. Kolla, jiġifieri ltqajna mal-kunsilliera kollha, anzi, il-proċess beda mal-ex sindki li llum m'għadhomx fil-Kunsilli Lokali. Min hemm bdejna? Dak kien l-ewwel pass li bdejna. U ridna naraw l-esperjenza tagħhom illum kif ħarsu lejha u jtuna feedback kif nistgħu nirranġaw il-Kunsilli Lokali. Tal-lum, bl-eżiġenzi tal-lum. Sandro, jien naraw kif jaħsbuha n-nies dwar il-Kunsilli Lokali. Tkellimna ftit magħhom biex naraw x'jippretendu mill-Kunsilli Lokali. Ħanraw. L-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju tal-Kunsilli Lokali dal-waqt magħna u n-nies x'qed jistennew minn dawn l-elezzjonijiet. X'qed tistenna mill-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali? Mhux li nimxu l-quddiem bħala pajjiż nispera li nkomplu nimxu l-quddiem. Nistenna li jsir iktar ġid bħalma sar diġà nimxu l-quddiem iktar. Issa li l-gvern tom qed jagħmel ħalla settur eċetera, jikkonċentraw iżjed fuq isebħu l-pajjiż pereżempju. Joħdu ħsieb iktar in-nies. Nistennew xi ħaġa aħjar dejjem għall-ġid tal-pajjiż tagħna biex hekk. Nistenna li jkompli jsir ix-xogħol li diġà saret, tifhem minn ħatej kuntent ħafna bix-xogħol li jsir.
Raffajt imorru ktar l-aħjaru fejn hemm bżonn li jirranġaw, jirranġaw. Il-Konsilli Lokali, naturalment, nistennew li jkun hemm mewġa ta' appoġġ kbir għal dak il-Konsilli li għamlu d-doveri tagħhom. Nisperaw li dejjem ikunu għall-aħjaru għall-poplu kollu. Hemm ċertu aspettattivi wkoll minnaħa tal-votant. Sepp illi anke meta qed ħadd pjaċir nisma' lin-nies għaliex dak li qalu n-nies huwa dak li rridu aħna. Aħna ma rridux il-Kunsill Lokali jkunu qegħdin hemmhekk biex darba f'ħames snin n-nies jivvotaw daqshekk. Imma aħna f'din ir-riforma rridu li jibqgħu partiċipattivi il-ħames snin sħaħ. Fejn huma se jkollhom ċans li anke fl-aħħar tas-sena jkunu qegħdin jippreparaw u jiddiskutu flimkien il-baġit li għandu jsir f'dak il-Kunsill. Il-Kunsill Lokali ma jistax ikun qiegħed hemmhekk għall-bankini biss u għat-toroq biss, imma rridu naraw kif iċ-ċittadin hemm barra ikun parti mill-Kunsill Lokali u l-Kunsill Lokali jħossha t-tieni dar tiegħu. Bdejna proċess ta' sena u nofsilu fejn aħna bdejna fejn in-nies kienu qegħdin iħossu li l-Kunsill Lokali qegħdin hemmhekk. Għetimutu mewda naturali. Jena nistanejt li mhux bis-saħħati ma bit-tim kollu b'dak kollu li ħdimna l-koll flimkien biex illum in-nies qegħdin iħarsu l-Kunsill Lokali bħala l-Gvern Lokali. Firridu nagħmlu bidla radikali fil-lokalitajiet tagħna. Fejn illum meta nħares il-Kunsill Lokali 25 sen ilu, illum x'bidla rajt saret bidla. Imissa rridu naraw il-bidla ma tix issir biss f'ħamsa għoxrin sena, jina rrid nara l-bidla fil-lokalitajiet tagħna fejn qed ikollna lokalitajiet ta' eċċellenza issir f'ħames snin. U dan ma setax isir bil-Kunsill biss waħdu. Imma l-inizjattiva li ħadna tat-toroq illi se nkun qegħdin nibdlu t-toroq f'seba' snin, li se tkun tajnuna kbira l-Kunsill Lokali għax inti qed tibdel it-toroq, qed tibdel l-ambjent. Win nitkellmu ħafna dwar l-ambjent xi ħaġa li nemmnu fiha, jiena llum qabel ġejt hawnhekk ħadd pjaċir li niltaqa' ma' żewġ ambjentalisti li għaddewna programm ta' kif jixtiequ jaraw il-lokalitajiet tagħna. Ma tiġi affarijiet kbar, ma kif il-lokalitajiet tagħna rridu nagħmluhom ħajjin. Fejn inti dħalt fir-raħal tiegħek u tara r-raħal tiegħek ħaj b'mod naturali. U jien naħseb illi se nkunu qegħdin naħdmu b'sindki tajbin, b'kunsilliera verament tajbin, se qegħdin nagħmlu l-ħolma li ħlomna sena u nofsilu, li ħdimna liha se naraw ir-realtà. Il-kommenti tal-aħħar fil-qosor li kintom tliet għal il-qosor dwar il-Kunsill Lokali kelli esperjenza pożittiva ħafna jekk minna ħejjejna l-istrateġija tal-Kottonera li dalwaqt tkun ippubblikata wara l-ftit tal-ġimgħat ilu kienet approvata mill-Kabinet kienet illi l-Kunsilli jipparteċipaw u iktar mill-Kunsilli jipparteċipaw in-nies u l-proposti kollha illi daħlulna għal fil-reġenerazzjoni tal-Kottonera se nkunu qegħdin nirrispondhom ukoll wieħed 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 waħda waħda fi żmien illi ġej. Però iktar mill-Kunsilli Lokali naħseb illi llum qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-poplu irid jagħżel. Irid jagħżel dak it-tim illi jista' jmexxi l quddiem il-lokalità tiegħu bl-aħjar mod illi jista' jkun. U x'inhu l-għażla li għandu l-poplu Malti quddiemu? Speċjalment in-naħa tas-Sawt għandu għażla ta' min ħajjippreżenta il-proposti biex il-lokalitajiet jimxu l-qoddim u majn ma jriġ laqqas biss illi jsiru l-elezzjonijiet. Aħseb u wara kemm se jkollu proposti. Għalhekk jiena speċjalment f'dawk il-23 lokalità fejn il-Partit Nazzjonalista ma jriġ jew ma rridx li n-nies toħroġ tivvota, jiena nappella lil dawn in-nies biex iktar joħorġu jivvotaw. Sandro, ħatik 30 sekonda x'mandix iktar. Naturalment, irridu nimxu passiħor, saħna Partit Soċjal Demokratiku u fil-riforma qed nagħtu ħafna importanza biex jidħlu servizzi ġodda, servizz ta' social workers, servizz ta' probation officers, għall-liema. Ġifi dawn kollha huma nies li ħajtejbu l-ħajja ta' dak li jkun inti l-ewwel mistoqsija kienet fuq surplus. Dak is-surplus ukoll qed jibbenefikaw minnu il-Kunsilli Lokali. Il-fatt li dal-Gvern qed jinvesti fit-toroq tagħna qed jiggwadanjaw minnhom il-lokalitajiet u allura dawk il-flus iffrankati illum jistgħu jintefqu f'aktar indafa, aktar ġonna u affarijiet oħra li jtejbu l-ħajja ta' dak li jkun. Sinjuri, grazzi ħafna li kontu magħna, ikolna ċans niltaqgħu wkoll fil-ġranet li ġejjin, minn hawn ħadduha ftit momenti ta' pariri kummerċjali biex imbagħad wara Rebekka se tlaqana ma' mistieden ieħor.
nistennawkom lura fl-istudio u kif qed tilkom fil-bidu tal-programm illum għandna intervista ma' segretarju parlamentari Clifton Grima minħabba l-proġett li ħabbar il-bieraħ dwar investiment ta' 5 miljun euro biex ikollna faċilitajiet sportivi ġodda, faċilitajiet sportivi li ser jinkludu ċentru tat-tennis Fembroke u ċentru tal-squash u weightlifting fil-Marsa Sports Ground. Iżda hawnhekk bippjaċir nilqamijar l-Onorevoli Clifton Grima, grazzi tal-lina qatt magħna. Grazzi lilek u nsellem anke l-telespettaturi kollha. Onorevoli, il-proġett li ħabbart il-bieraħ l-investiment jorbot ukoll mal-viżjoni li se tipprepara lil pajjiżna biex inkunu nistgħu nospitaw il-logħob tal-pajjiżi żgħar ftit ta' snin oħra fl-2023. Għalfejn huma bżonn jużdaqshekk dawn l-investimenti? Iva, l-okkażjoni tal-bieraħ kienet waħda sabiħa, saru frekwenti ħafna fl-aħħar snin, huma okkażjonijiet fejn aħna nkunu qegħdin iwegħdu propju u nibdew proċess li wassal sabiex bħala pajjiż ikollna dik l-infrastruttura sportiva illi tant hija neċessarja sabiex pajjiżna jkun lest sabiex jilqa' ġewwa xtutna events internazzjonali, events li jġibu lej pajjiżna numru turizmu sportiv u anke kompetizzjonijiet internazzjonali. Naħseb illi din hija torbot eight feet u timxi pari passu ma' dik illi hija l-istrateġija nazzjonali ta' pajjiżna l-isport, strateġija illi ħankun qegħdin ħabru propju fil-ġimgħat illi ġejjin, strateġija li ħatħares kif aħna nistgħu nħarsu fuq nkunu ambizzjużi bħala pajjiż u iva niksbu riżultati mhux biss fuq livell lokali u nazzjonali, iżda riżultati fuq livell internazzjonali fejn naraw l-atleti tagħna illi jkomplu jiksbu riżultati pożittivi lil hemm xtutna u jkomplu jġibu l-inuri lejn xtutna. Ħafna drabi meta wieħed jitkellem dwar l-isports ovvjament ngħidu kemm huwa importanti s-suċċess. Però fuq xi kultant sfortunatament mhux kulħadd jirrealizza illi sabiex wieħed jikseb is-suċċess hemm bżonn li jkun hemm pjanar li jkun iva ambizzjuż imma jkun realistiku. U dan ma jistax isir jekk ma jkollokx il-gvern illi jaħdem u anke jħares li l-kwalità tal-ħajja tal-pajjiż. Ekku, huma bżonn jużi ħafna dawn l-investimenti speċjalment fil-qasam tal-isport għaliex xrajna kif l-aħħar snin ma kienx qed ikun hawn investiment fil-faċilitajiet sportivi u sfortunatament l-atleti tagħna kienu tkunu abbandonati. Naqta' lek ftit kliema kwa hawnhekk ngħaddu għal kummenti żgħar tas-CEO ta' Sport Malta Marku Tajjar ħa naraw x'kellu xi jgħid dwar l-investiment li tħabbar il-bieraħ. Bladu ta' xejn kull suċċess irid jibda mill-bażi u l-bażi irid ikollok faċilitajiet. Għalhekk huwa importanti li Sport Malta tinvesti fil-faċilitajiet. Faċilitajiet bħal ma għamilna fix-shooting range ta' Gandia, bħal met nagħmlu fl-indoor pool tal-Kottonera, issa ħabbarna żewġ faċilitajiet oħrajn, dak it-tennis, squash u weightlifting ħajkollhom post ta' ċentru ta' eċċellenza fejn mhux biss jitħarġu l-atleti Maltin, iżda nistgħu nġibu atleti barranin biex jikkompetu f'pajjiżna. Propju hemmhekk smajna l-kummenti ta' CEO ta' Sport Malta dwar l-investiment li tħabbar il-bieraħ 5 miljun euro ser ikunu investiti għal faċilitajiet sportivi ġodda. Onorevoli, nixtieq insaqsi issa x'inhi r-reazzjonijiet tal-qadiet sportivi huma kuntenti b'dawn l-investimenti li qed isiru? Ovvjament meta aħna ninvestu nkun qegħdin nitkellmu mal-assoċjazzjoni, nkun qegħdin nippjanaw flimkien mal-assoċjazzjonijiet nazzjonali, mal-federazzjonijiet nazzjonali, sabiex nagħmlu l-investiment ma jkunx investiment li jsir hemmhekk u ma jkunx sostenibbli le. Aħna ħarsu li investiment li fit-tul ħajjin il-federazzjoni jikbru l-federazzjoni tisiru sostenibbli, il-federazzjoni tkunu kapaċi jaħdmu sabiex jipproduċu it-talent żagħżugħ. Xi ħaġa li forsi nittraskuraw kultant huwa wkoll il-fatt illi meta għandek faċilitajiet state of the art bħalma semmejna faċilitajiet tat-tennis, tal-squash, tal-weightlifting imma hemm numru ta' faċilitajiet oħra. Biżjed insemmi l-pool indoor ta' taqs Olimpiku ġewwa l-Kottonera, biżjed insemmi l-kumpless ta' l-isparar ġewwa ta' Gandja. Dawn huma kollha faċilitajiet illi jattiraw lejhom it-tfal u żgħażagħ tagħna, it-tfal li mhumiex biss il-futur ta' dan il-pajjiż, il-futur ta' nsabiet ta' dal-pajjiż. Iżda huma fuq kollox parti importanti mill-preżent. Dawn it-tip ta' faċilitajiet huwa provat illi jgħin il-federazzjonijiet biex ikomplu jikbru, jgħin il-federazzjoni biex ikomplu jisibu aktar stabilta. U bħalbieraħ il-partners tagħna ċewwej il-federazzjonijiet responsabbli mill-isport, tuħ peċir titkellhom magħhom tara dik il-ħeġġa fihom dak l-ispirtu illi jgħidu lek ara fl-aħħar wara 20 ta' snin illi ħadd ma ta' kasna, illi ħadd ma ta' widen għalina, ħajkunna faċilità illi fija nistgħu nkomplu nikbru, li fija nistgħu nkomplu inħarġu it-tfal tagħna.
U dan jgħinek ukoll sabiex tikseb riżultati. Meta inti għandek l-atleta li qed jitħarreġ f'laqwa faċilitajiet, għandek faċilitajiet li din jiġbdu lej pajjiżna atleti anke minn barra l-pajjiż, ħajkollok il-plejer Malti, l-atleta Malti jikkompeti kontra atleti barranin. U allura hemmhekk ikun tgħinu sabiex tikber jikber il-potenzjal tiegħu, niżviluppaw l-istess potenzjal u fuq kollox ikun qed joħodha ma' minnu anke ta' livell aktar ogħla minnu. Li dik hija xi ħaġa essenzjali sabiex fl-isport wieħed ikompli dejjem jikber iżviluppa t-talenti tiegħu. Onorevoli, inti aċċennajt għall-atleti Maltin sabiex niżviluppaw il-potenzjal tagħhom u għalhekk proprju tisir dan l-investiment. Għalhekk ngħaddu mill-ewwel għall-kummenti ta' Jasmin Żamit li atleta Maltija ħa naraw x'taħseb hi mill-investiment li tħabbar il-bieraħ. U importanti l-ewwel net tal-atleti li diġà qegħdin jitħarġu f'dan l-isport biex dejjem intejbu r-riżultati tagħna u ntejbu r-riżultati mhux ġest nazzjonali però anke internazzjonali. Però iktar għall-atleti żgħar li għandna li għadhom kemm bdew l-isport issa u qatt iridu jibdew l-isport biex il-quddiem ikollhom ċentru aħjar fejn jitħarġu. Mek smajtu l-kummenti ta' atleta Maltija li propju ser tkun waħda mill-li skatwet t-benefika minn dan l-investiment li qed isir minn gvern laburista, investiment li ser jgħin sabiex inkabru il-potenzjal tal-atleti Maltin. Onorevoli, l-aħħar mistoqsija li kellum. Smajna wkoll fuq diversi proġetti bħal shooting range ta' Kandja, l-basketball court ta' Qali u anke fil-kumple sportiv fil-Kontonera. Kif għaddej ix-xogħol u kienu l-andament? Mela jkwet ħares lejn Kandja diġà wasal l-ippjanar fi-stadju avanzat dak kandu xaqsa pala t-tini fazi fejn ħajkollok fi 25 meter, 50 meter u anka l-indoor shooting xi ħaġa importanti ħafna għat-tiraturi Maltin fejn irid ngħid li għandna tiraturi li diġà kisbu riżultati pożittivi ferm fuq livell internazzjonali u aħna nemmnu li ftit għajnuna jistgħu anke jiksbu medalji fuq livell qol ħafna fosthom il-Commonwealth Games. Fostom anka il-lob għal-fejlet tal-Mediterran. Mbagħad għandek ix-xogħol tal-Kottonera l-faċilitajiet anċillari għal dak li diġà huwa preżenti għall-padiljuni li diġà hemm hemmhekk, kif ukoll il-pixxina ta' daqs Olimpiku. Pixxina li għamminnija biftajin propju għaddej xogħol ħanibdew it-telet fażi biftajin propju mal-assoċjazzjoni responsabbli mill-lawm ġew pajjiżna fejn naraw li pajjiżna jkollu faċilitajiet li huma komparabbli ma' dawk li hemm li nien mixtuqna. Il-Marsa wkoll qegħdin naraw li eventwalment ikolna dak li huwa tista' tsejjaħlu villaġġ Olimpiku. Sabiex dan kollu, kif tiġi semmejt aktar qabel, urrid nagħmel enfasi akkost li nkun repetittiv dwar l-istrateġija nazzjonali tal-isport. Kaj fil-waqt li nagħmlu investiment qawwi u dirett fuq l-atleti tagħna sabiex ngħinhom ikunu aktar professjonali, sabiex intuhom coaches anke full-time li ħajraw li jiksbu riżultati pożittivi, aħna naraw illi dawn il-proġetti, daw il-ġojelli illi huma riklam għal pajjiżna ikunu din hemmhekk ikunu proġetti kbar, proġetti importanti, proġetti anke jgħinu l-ekonomija ta' pajjiżna. Naħseb li llum il-ġurnata l-isport huwa parti importanti ħafna mill-kwalità tal-ħajja. Bħala pajjiż kulħadd jaf li din niksbu suċċess wara lieħor f'diversi setturi, aġenziji internazzjonali mhux jiena jfaħħar ix-xogħol ta' dan il-gvern, ifaħru s-surplus li niksbu u dan is-surplus qiegħed proprju hemmhekk għal dan ir-raġuni. Sabiex aħna ninvestu fl-atleti tagħna, fl-infrastruttura tagħna, sabiex bħala pajjiż inkomplu nikbru u jkollna kwalità tal-ħajja mill-aħjar. Ekku kif qed tinti onorevoli s-surplus li qed jikseb pajjiżna ser jintuża sabiex ninvestu iktar fl-atleti Maltin u fil-potenzjal ta' pajjiżna u anke tal-ġenerazzjoni li jmiss kif qed tinti l-isport huwa parti integrali mill-ħajja tagħna u l-atleti tagħna qed jiksbu riżultati impressjonanti anke mingħajr il-faċilitajiet state of the art. Aħseb wara meta ser intuhom aktar sosten grazzi għal dan l-investiment li qed tagħmel inti u tas-segretarjat tiegħek. Grazzi ħafna tal-jena qatt magħna llum fakkar l-semmija tagħna li Malta ser tkun qed tospita l-lob tal-pajjiżi żgħar ftit ta' snin oħra fl-2023. Iżda dan u aktar ibqgħu magħna ser ingħaddu għall-mument ta' riklami. Nilqgħukom lura magħna fl-istudio u nfakrukom li għada ser tkompli l-konferenza ġenerali annwali tal-Partit Laburista din id-darba ser tkun is-swatar fis-sitta u nofs ta' filgħaġija. Inħeġġukom sabiex tattendu għat-tielet sessjoni tal-konferenza ġenerali annwali iżda issa fuq it-telefon għandna lil Ġuża Kassar li ser tkun qed tkellimna dwar il-preparamenti għall-ewwel ta' Mejju kif ukoll dwar is-sessjoni tal-workshop li saret illum ġewwa Għawdex. Iżda l-ewwel ngħaddu sabiex naraw feature qasir dwar il-preparamenti għall-ewwel ta' Mejju. F'jum il-ħaddiem
Lawċin mistiedna jinaqdu mal-Partit Laburista fi Piazza Kastilja. Il-Kumitat Reġjonali għal-Għawdex qed jorganizza vapur dirett għal-Port il-Kbir. L-MV Gawdos ser jitlaq fis-sija mill-Port tal-Imġarr. Prezz tal-vapur 8 euro, bir-ritorn wara l-mass meeting inkluż. Biljetti miċ-ċentri tal-Partit Laburista f'Għawdex jew mingħand Ġuża Kassar. Jum il-ħaddiem, Piazza Kastilja, minn Għawdex ukoll. Hemmhekk rajna kif il-preparamenti għaddejjin ġmielhom għal ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju fi Pjazza Kastilja. Iżda Lawċin ukoll ser jinaqdu magħna dakinhar sabiex jisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat u proprju sabiex nitkellmu dwar dan għandna lil Ġuża Kassar li kulħadd jafa hija magħrufa sinonima mal-gżira Għawdexija u mal-attiviżmu Laburist ġewwa Għawdex. Ġuża nilqakom magħna. Nsellmilkom lilkom u tal-ispettaturi kollha. Ġuża, propju bħallum ġimgħa ser inkunu qed ninaqdu fi Pjazza Kastilja sabiex niċċelebraw jum il-ħaddiem. Kif serin il-preparamenti ġewwa Għawdex u kif intom imħeġġin Lawċin biex tinaqdu magħna fi Pjazza Kastilja? Ekku, bħallum tmeddim sa jkellna vapur li jitlaq mill-Imġarr Għawdex fis-sija, bħalma għamilna ta' kull sena, u jidħol il-Port il-Kbir. Għal dawk Lawċin kollha li jixtiequ jattendu kemm isibu membru minn tal-kumitat fil-lokal tagħhom. Jew xi helper ta' minn tas-soltu u jaqtgħu l-biljett għax importanti għaliex dak għandek ċertu numru li tista' trikkep u l-vapur imbagħad jien ma nixtieq niddisappunta l-ħadd, allura dak li jkun għandu jaħseb naqra tmieni. Minn kull lokal fejn ikun mitlub it-trasport ħanamlu it-trasport għall-imġarr u anke sintendi lura. Però rridu nkunu nafu bin-numru li jkun hemm biex inkunu iżjed ippreparati iżjed ma ħallux nies igerru. Ġuża, illum aktar minn qatt qabel Lawċin għandhom għal xiex jiċċelebraw għaliex propju llum kellna l-aħbar li l-Prim Ministru iffirma Memorandum of Understanding mal-kumpanija sabiex ikollna fiber optic fil-gżira Għawdexija. Dan hija parti minn sensiela ta' investimenti li qed isiru minn Gvern Laburista ġewwa l-gżira Għawdexija, ġifieri aktar minn qatt qabel qed tingħata importanza għax-xogħol għall-Lawċin u għalhekk l-ewwel ta' Mejju ser tkun festa u ċelebrazzjoni għax-xogħol li għandna f'dan il-pajjiż kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Iżda llum kellna sessjoni oħra tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li saret fis-Sanna ta' Għawdex. Ċertament inti kont preżenti, kif kienet l-atmosfera? Kienet tajba ħafna, kien hemm ħafna nies u kienet tajjeb ħafna u n-nies li huwa tajjeb ħafna x'peress il-konferenza għall-ewwel darba ħarġet minn ġat-Ċentru Laburista, din kienet l-ewwel darba li saret ġewwa Għawdex. Ekku, din hija turija ċara ta' kemm hu importanti u kemm jagħti importanza Gvern Laburista għall-gżira Għawdexija u anke għax-xogħol li jingħata għal Lawċin. Ġifieri x-xogħol qed jerġa' jingħata lura għal Lawċin, tintant illum il-Prim Ministru fil-kummenti tiegħu qal ukoll li ser naslu f'sitwazzjoni fejn minn flok Lawċin jinżlu Malta biex jaħdmu ser ikollna l-Maltin li jitilgħu f'Għawdex biex jaħdmu jinżlu lura Malta. Grazzi ħafna Ġuża tal-li kont magħna. Nixtieq nżid ħaġa li meta kien jgħid illi Għawdex irid ikun motur tax-xogħol għall-ekonomija għall-ewwel ma konniex nemmnu imma issa mhux telli nemmnu Għawdex maqsum bix-xogħol, kulħadd ifittex il-ħaddiema u ma jsibhomx u tista' taħseb x'investiment biga ġej ġewwa Għawdex. Ekku sewwa qed tajtu inti fil-fatt xhieda ta' dan għax inti tkun waħda mill-ikbar attivisti ġewwa l-gżira Għawdexija l-Partit Laburista u nirringrazzjawk tal-ħidma tiegħek li dejjem tagħmel 365 days a year fejn għall-grazzi tal-Partit Laburista. Nagħdu issa għand Pablo li ser jgħaddina għal parti oħra tal-programm. Ekku, nieħu l-opportunità nsellem ukoll il-Ġuża Kassar kif ukoll l-attivisti kollha f'Għawdex, grazzi tal-ħidma tagħhom. Semmejna aktar kmieni anke għamlet aċċenn Rebecca għall-Konferenza Ġenerali Annwali illi bħalma ta' vutajjeb din is-sena ħadet format differenti fejn ħarġet miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u qed iddur diversi lokalitajiet qed tkun fost in-nies. U hekk ġara fil-fatt il-bieraħ ħa naraw ftit mumenti mill- Konferenza Ġenerali Annwali, is-sessjoni li saret il-bieraħ f'ħal tarxin f'dawn il-ftit sekondi provajna nagħmlu riassunt summary ta' x'ġara l-bieraħ f'ħal tarxin propju f'dan il-filmat.
Hemmhekk Rebecca rajna ftit sekondi minn kemm tajnikom daqsxejn tuhom ta' x'kien hemm bħal atmosfera f'ħal tarxin, konferenza ġenerali annwali kif għedna dik li seħħet il-bieraħ. Illum bħalma tafu jekk kontu qegħdin insegwu wan stajtu taraw ukoll diversi promozzjonijiet għaddejjin marbuta ma' sessjoni li kien hemm f'Għawdex u nfakru għada. Il-daw kolla li jixtiequ jattendu jistgħu jagħmlu dan fis-sitta u nofs ta' flaxija is-swatar fejn se tkompli għaddej il-konferenza ġenerali annwali u diversi workshops marbuta ma' din l-istess konferenza. Ekku Pablo, rajna f'dak il-klip rajna l-enerġija, l-passjoni u l-ħeġġa li għandhom id-delegati anka fl-ewwel sessjoni plenarja li kellna ġewwa ħal tarxin. Għadna ma tħallniex f'kampanja elettorali żed ġa qed naraw il-warm-up qed isir mill-iktar b'ħeġġa kulħadd qed tixxa mar il-klim il-kmim lesti biex naħdmu għal 25 ta' Mejju. Iżda issa għaddu għal klip żgħir sabiex naraw il-qofol li ser jintlaħaq tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista bid-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat nhar il-Ħadd 28 ta' April ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Naraw flimkien. Konferenza Ġenerali Annwali 2019. Il-Ħadd 28 ta' April. Diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat fid-9 ta' filgħodu, Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Ifakrukom ukoll f'nhar l-ewwel ta' Mejju, festa kbira Pjazza Kastilja. Inħeġġu li kulħadd jattendi għad diversi attivitajiet li qed jorganizza l-Partit Laburista, però noħdu l-opportunità infakrukom allura fl-attività ta' għada, il-Konferenza Ġenerali Annwali, illi kif diġà għamilna ċenna li hija ser tkun iswatar fis-sitta u nofs ta' flaxija. Ekku kif qed inti bħallum ġimgħa se ninaqdu fil-Pjazza Kastilja sabiex flimkien niċċelebraw is-suċċessi li ksibna kollha flimkien bħala pajjiż. Speċjalment meta l-bieraħ kellna l-aħbar li pajjiżna reġistra t-tielet surplus konsekuttiv tiegħu u t-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri, meta barra minn Malta f'pajjiżi differenti Ewropej qed ikunu qed fl-ewwel ta' Mejju jużawha bħala okkażjoni sabiex il-ħaddiema jipprotestaw li mhux qed isibu xogħol f'pajjiżhom, kuntrarjament f'Malta fl-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea se nkunu qed niċċelebraw bħala poplu x-xogħol u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. X'differenza kif dawwarna r-rotta ekonomika f'dan il-pajjiż. Allura flimkien inħeġġukom sabiex immorru niċċelebraw bil-kuluri tal-Maltin l-aħmar u l-abjad sabiex flimkien niċċelebraw fil-festa tal-jum il-ħaddiem. Grazzi ħafna li kontu magħna, sinjuri, aħna nagħmlu appuntament tal-magħkom issa mhux għada, però il-ġimgħa għal-programm 2505, però għada nistaddukom għal darba oħra kif għedtilkom is-swatar fis-sitta u nofs ta' flaxija l-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li ħarġet miċ-Ċentru Nazzjonali u għad tkun qrib in-nies. Nistaddukom li tattendu. Grazzi ħafna illi kontu magħna, nawguralkom il-komplement tal-lejla tajba. Lejla tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.